ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fi frar li għadda żaru pajjiżna aktar minn 125,000 turist, żieda ta' 2.3% meta mqabbel ma' l-istess xahar is-sena l-oħra. L-NSO qal li aktar minn 100,600 turist żaru Malta qalb tagħla waqt li kważi 15,000 oħra kienu f'pajjiżna għal skop ta' negozju. Joħroġ ukoll li l-ikbar sezzjoni ta' turisti li żaru lil Malta kellhom bejn il-25 sena u l-44 sena. L-attaljieli li qattaw f'Malta turisti żdiedu bi 3.5% u laħqu kważi 775,000 lejl. In-nefqa tat-turisti fi frar kienet ta' aktar minn 71 miljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li fl-ewwel xahrejn tas-sena żaru Malta aktar minn 253,000 turist, żieda ta' 2.3% meta mqabbel ma l-istess perjodu s-sena li għaddiet biex sal-aħħar ta' frar nefqu f'Malta kważi 156 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.